Fid-9 ta' Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw bit-tiegħi. Bħallum 5 snin saret l-ewwel elezzjoni ġenerali b'Joseph Muscat mexxej tal-Partit Laburista. Kontrarju għal dak li kien qal Lorenz Gondi ftit tal-jiem qabel, kienu dawk li jażlu l-bidla li ċċelebraw. Il-kampanja elettorali kienet skattat fis-7 ta' Jannar, ftit wara li l-gvern ta' Gondi kien waqab vot ta' sfiduċja. Wasalna kważi fit-tmiem din il-kampanja elettorali. Iżda fadal x'namlu. Kif tista' tenna billi nhar is-Sibt tmur tivvota kmieni u tivvota għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Wara d-9 ġimgħat ta' laqgħat ta' attivitajiet u mass meetings, il-poplu kien għażel b'saħħa lil Malta tagħna l-koll, fejn l-opportunitajiet ikunu għal ħafna u mhux għal ftit, fejn il-pajjiż joħloq il-ġid u jqasmu ma' kulħadd, fejn f'pajjiżna ma baqgħetx tirrenja l-politika tal-firda bejn l-aħmar u l-blu. Lilin minn nostalġija għal dak li hu mistenni, meta fih pajjiżna ħeles minn klikka li għolliet il-kontijiet fl-istess żmien li kien għaddej l-iskandlu taż-żejt u li tat lilha nnifisha 500 euro fil-ġimgħa żieda, illum nistgħu nitkellmu fuq riżultati. Dan għaliex mill-mument li tħabbret ir-rebħa storika, Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat xammar il-kmiem beda jaħdem u qatt ma kaxkar saqajh. Minn dakinhar l-hawn pajjiżna mbarka fuq bidliet kbar li ħafna minnhom spikkaw tul is-snin għaliex kienu tal-ewwel. L-ewwel darba li f'pajjiżna daħal iċ-childcare b'xejn, dħul ta' liġijiet favur governanza tajba, żieda fil-pensjonijiet wara ħafna snin, u l-ewwel darba li nies LGBTIQ nataw drittijiet li qajla kienu jemmnu li minħolm setgħu jsiru realtà. Dak ta' Joseph Muscat huwa wkoll gvern li qed iżomm il-wedid tiegħu. Bħal ħlas lura ta' taxxa żejda mħallsa fuq il-karozzi, ir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija u tlestija tal-proġett tal-junction tal-Kappara. U għax inbidlet id-direzzjoni, il-qatt niżel minn 8,000 għall-aktar livell baxx fl-istorja ta' madwar 2,000 ruħ. Fl-istess waqt, ir-rata ta' nies jaħdmu qabżet għall-ewwel darba l-200,000 persuna. Dan flimkien ma' l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea ta' 6.6%, rekord wara ieħor ta' turisti li jżuru pajjiżna li qabżu 2 miljun turist f'sena u linja nazzjonali tal-ajru li minn kumpanija falluta qed taspira li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Dan wara li l-gvern wettaq riforma kbira fl-Eni Malta li minn korporazzjoni li kienet mażra mon il-pajjiż illum spiċċat tagħmel il-qlieħ. Fl-istess waqt pajjiżna huwa wieħed li qed jimraħ foqsma ekonomiċi ġodda biex jilqa' l-isfidi u joffri aktar opportunitajiet ta' xogħol liż-żgħażagħ Maltin. Żgħażagħ li issa minn ta' 16-il sena jistgħu jivvutaw f'kull elezzjoni. Dan kollu qed isir possibbli taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat li legat tal-gvern tiegħu se jibqa' mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna bħala gvern li jimplementa dak li jemmen fih. Biex 5 snin wara dan il-jum storiku, il-Partit Laburista b'Joseph Muscat fit-tmun reġenata fiduċja bla preċedent sansitra ikbar biex ikompli jmexxi lil pajjiżna il-qudiem.